B'investiment ta' iżjed minn €2 miljun ġiet inawgurata flotta ġdida ta' vetturi għat-taqsimiet tar-Rapid Intervention Unit l-RIU u r-Road Policing Unit l-RPU. Dan l-investiment jinkludi total ta' 36 vettura, bi 30 minnhom ikunu għall-RIU u l-bqija għall-RPU, xhieda ta' żieda fil-kapaċitajiet tal-pulizija u l-viżibilità madwar il-pajjiż. L-inawgurazzjoni uffiċjali saret mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri u mill-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-Implementazzjoni tal-Programm elettorali Stefan Zrinżot Soppardi. Il-Ministru Camilleri saq li x-xogħol ta' dawn il-vetturi u li jkunu barra fit-triq il-ħin kollu. Spjega li bil-preżenza tal-Pulizija fil-komunità jintbagħat messaġġ iżjed ċar ta' serħan il-moħħ filwaqt li jkunu punt ta' referenza għan-nies. Investiment massiċ fil-Rapid Intervention Unit fl-aktar vetturi li ħin kollu ikunu fil-komunità u anke fil-Roads Policing. Illi tuna riżultati tajbin ħafna sabiex inkomplu nipprevjenu, sabiex inkomplu nassiguraw sigurtà mill-aqwa fost l-aktar 12 pajjiż fid-dinja għal Malta u Għawdex. Il-vetturi l-ġodda huma mamrin bl-aqwa teknoloġija u jiffurmaw parti mill-implementazzjoni tal-istrateġija Malta Preparata, b'enfasi fuq is-sigurtà, il-prevenzjoni u l-modernizzazzjoni tal-korpi ddixxiplinati. Min-naħa tiegħu l-Ministru Zrinżot Soppardi qal li dan l-investiment juri b'mod ċar kif il-fondi Ewropej qed jiġu tradotti f'tisħiħ konkret tas-sigurtà f'pajjiżna. Aktar investiment fis-sigurtà ta' pajjiżna u fil-korp tal-Pulizija anke permezz ta' fondi Ewropej fejn qegħdin ninvestu fondi mill-Home Funds biex il-Pulizija jkollha aktar tamir biex pajjiżna jkun aktar sigur u jkollna korp tal-Pulizija dejjem aktar effiċjenti. Dwar dan l-investiment il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà tkellem dwar ċifri interessanti li jitrattaw lill-uffiċjali tal-RIU u qal li matul l-aħħar sena twettqu aktar minn 612,000 kilometru ta' petrol u aktar minn 3,400 road check li huma żidiet sostanzjali meta mqabblin ma' snin preċedenti. Dan fil-waqt li wkoll ġie rreġistrat tnaqqis fl-aċċidenti serji ta' traffiku inkluż dawk fatali u fir-rata tal-kriminalità.